Our guard dog. Yeah, shit, David. Her favorite ever. That was a big one. Look, I have George. Come sit here, yes, sir. Welcome. Did it? Wow. Hello. Teddy bear George, give in tea. Grumpy. Wara l-aħħar video li għamilna ta' ġemma kien hemm interess kbir. Il-pensjoni kienet xi ħaġa li dejjem verament kienet tħawwadni lili. Li meta tibda tieħu l-pensjoni, tiżel ma taħdem wara l-pensjoni, ma xorta tieħu l-pensjoni. Għalija. Pensjoni ti minna sewwaħtlek u salt and pepper hair at the sheikh sibi. Għax għajdu, failing to plan is planning to fail. Yes. Oh boom! Hello, you joining it? Inti ħad għamil pensjoni għed. Għed nħos li għed neħxu l-żmien bħalissa li verament huwa kollox issa. Għedu kollox issa dan il-moment. Naħsibu importanti li bdew naħsibu għal dak il-żmien fejn naslu fejn kunu nqas attivi li kollna bżonn xi tip ta' pensjoni u private retirement plan. Biex ma nidbendux biss fuq l-istat. Tkun għad iħtobni meta nkun nanna jien. Għax inti ġaġa vera nħobb meta nara l-anzjani hekk għadhom maħbubin. Makes me so happy when I see them. No, papa, no! ċaġa interessanti li ħafna nis ma jaħuġ biha hija jekk inti tabbona ma' pensjoni personali, il-gvern jiċċentiva permess ta' krediti tat-taxxa. Big one big! U infatti inti tista' tibbenifika sa 25% sa massimu jidhirli ta' 3,000 euro f'krediti tat-taxxa, ġeri tkun qed tiffranka bejn inti wieħor kważi 750 euro fis-sena, tin sena, boom, tkun se naqla daqqa ta' stikka mill-antel. Jekk intom taħdmu bejn 62 u 65 sena mingħajr ma tieħu l-pensjoni, u mbagħad tieħu żieda ta' 23% iżjed meta tirtira. Tira. Inizjattiva oħra minn gvern biex inti tibqa' taħdem u tibqa' tagħti l-kontribut tiegħek is-soċjetà u l-ekonomija. Jekk tagħmlu swipe up fuq dan il-video se tieħdok għal sit ta' ġemma. www.ġemma.com. www.ġemma.gov.mt. Dago. Ankora smaħkom, do għatma kien uffaj ċe kon naħseb fuqom qabel ma kelli tfal. Il-fatt li kelli tfal u l-fatt li titkellem ma' nis li għadhom ċertu esperjenzi u kol, ġelub taħseb iktar għal-futur u tinduna kemm importanti li tibda taħseb għal dawn l-affarijiet. Dawn l-affarijiet issa taħseb fuqom meta tkun iżgħar, ħalli tippjana għal-futur. Yes, we go. Where shall we go? Ana jkollna morru għax qed titilab, reġistraw mal-website ta' ġemma. Ġemma. Sta find www.ġemma.gov.mt. Daħlu l-email address tagħkom biex hekk tkunu tistgħu tirċievu email updates l-iktar reċenti bħal dejjem u toħsib l-ambjent, u toħsib li xulxin u toħsib li l-kom infuskom. Ġata tajba l-kol. Ciao. El you want to say bye? No. Ciao. George, how you doing? Hello, Laura. What are you wearing, girl? Wow, how cute it is!